Nselmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa bħalma qed taraw bil-mina ta' Hompex. Għal-naqra mhux ħażabbar, għal-naqra. Kważi, mal-ġirien. Ġejna l-fgura, ġejna fi triq Hompex u ħammorru nintaqgħu ma' bniedem li għandu memorja fotografika. Ġviri kif jara xi ħaġa jibqa' jiftakarha. Eżatt Ammu. ċekkja li hu. Lilna għalunna li fil-191 nistaw nsibu il-gowder għalunna sew? Kollu kemm jienu. Issa, ħana raw kuxu. Gowder, għaxak jesibu kuxek. Ejja, għak il-gowder. Inti għandek memorja dik li għajdu la fotografika? Għak jgħidu. U inti taf ħafna fuq il-fgura? Naturalment, għazgur. Tulittaw? Tiċed dawarna dawra il-fgura mill-punto di vista tijak. Meta tridu, u xintridu. Issa. Emmela, għarret. Bdejna minn di triq? Jena l-est ma'kom. Bdejna minn di triq? Bdejna minn di triq. Xtajdilna fuq għadi triq? Nibdilkom għaw, illi wara l-gwerra, għawnek, di triq kienet triq bajada. Mil-knisja sawek, u kien kollu xamil maħazzabbar. Issa, għawnek kien kollu raba. Fejn qed naraw għawek kien għaw razzet wieħed, għawnek. Il-triq tant kien id-dejqa illi fi qegħdin hawnhekk kien hawn ħadd ta' sejjeħ u fi qegħdin aħna hawn kien kollu raba maħdum, ngħidulu raba bali. Ma' żmien imbagħad beda tal-albini. Issa peress li għandek memorja fotografika, tiftakar xi siġra tal- Ejwa, għażgur, ħanejlek, hawnhekk kien hawn siġra tat-tut kbira u kienu jaqdu ħafna tut minnha. Ġielek tajt int? Insomma ġieli, għax Iva. Hawnhekk issa minn hawnhekk l-hemmhekk dak kun kollu raba. Hawnhekk ħanejlek, hawnhekk bini, hawnhekk raba u mbagħad tela. U tela, ma hawnhekk tela għall-aħħar ta' 50. Dit-triq ma kienx teżisti. Dina kienet ħamrija ġifieri, raba oħra. Issa bqajna sejrin hemmhekk pereżempju, ara li qed naraw minn hemmhekk lim, dak kollu dejjem raba. U d-dar tiegħek tiftakarha titla' ovvja. Ejwa, żgur niftakarha. F'liema snin? Fil-58, tifel 58, għax issa għawek kien minn hawn semmisfel kien terran, nidulu terran, mhux l-ewwel solar. Imma mbagħad ma' żmien kellu l-ewwel solar. Imkien ma kien hawn żewġ rari, kont issibi żewġ solari, ma kinux jafu x'inhuma il-dina u xedura l-penthouses qed tifhem. Issa hawnhekk dejjem bħal mettilkom, qed tifhem. Issa rrid ngħidilkom billi hawnhekk tal-linja kienet tgħaddi mill-mina ta' Żabbar. Minn ġewwa? Minn ġewwa, għax mill-mina, ħanilek mill-mina law, dak kien ħajt ta' sejjeħ. Allura kien hemm karozzi, ma kinux bħal moderni, għax kienu dojoq tal-linja ngħidlek jien. U l-magna kienet tkun quddiem u mbagħad għamluhom buldokki. Niftakar kien hemm min illi kien ġieli kaxkret il-karozza. U mbagħad wara ħafna żmien għamlu roundabout. U ġiet kif nafu għallum? Ġiet kif nafu għallum. Issa gowder, aħna minnaw ħammorru it-triq tal-Karbnu. Issa mmorru triq tal-Karbnu. Tlaqna. Gowder, għax issa tħarġ lek. Aw kontu qed int ġo dal-bib. Ejwa, issa. Hemmhekk U kemm kontu aħwajk ma jimpurtax insaqs. Aħna jiena l-kbir u 4 bniet. Jiġifieri beato fraredo. Is-serduk fuq 4 roqiet. Issa. Naqsmu. Fejn hemm is-salib, law kien hemm it-talf tal-Knisja, għax it-triq kienet. Issa ngħidlek fejn kienet it-triq ara. Pereżempju, fejn il-karozzi issa, law hemmhekk kien jgħaddu l-karozzi. Billi kien wiesa, ma konux jaqfu jistennew. Irrid ngħidlek li hawnhekk kien bil-parapetti saw. Sem fuq, anki dik in-naħa. Allura t-triq kienet ħafna dejqa. Ma kien hawn knisja, mibnija fil-1790. Mbagħad waqqgħuha u reġgħet telet fil-1844. Imbagħad ġiet ikkonsagrata fil-1854. Għadu laqa Kienu ġew il-patrijiet. Ma sar minnha l-Knisja. Il-Knisja waqgħet fil-13 ta' Lulju 1955 biex wessa triq il-Gvern Laburista. Jindika pereżempju 3 parroċċi u fgura. Dawk dawa, tifhem. Aw, issa naf xiġifieri photographic memory. Dat-triq hija waħda mill-iktar toroq antiki li għandna fil-fgura. Imbagħad in-nisa hekk hawn ħafna artijiet. Allura ngħidulhom ir-raħħala. Hawn fejn stess kien hawn pereżempju
familji bil-mos. Mos li. Fejedin. Ejwa, fejedin. Mur, issa tista' jekk jiġi xi ħadd għadu żgħir mill-Fgura. Jemnek meta tgħidu daw l-affarijiet meta għamdu għarribdi. Kollu jemmen, għax ekku, għed tifhem. U issa tafu xiġifieri meta xi ħadd jgħidlek li għandu a photographic memory. Dettalji ta' fejn kienu s-siġar, id-dati, min kien hemm, kollox, ritratt. Impressjonanti, u senjur ma għafni xemme, le għaddej ftit ieħor għara. Mela, diddar, goat. Dik id-dar hija waħda mid-dar antiki, qed tifhem li kien hawn, u hawnhekk kien hawn sqaq u kien hawn waħda mill-kalkari tal-ġir. Msemmin ħafna. U jekk jgħidu li kien hawn il-way marker. Issa, il-way marker kienet hawn eżatt. U dika il-kunsill. X'kienet tagħmel il-way marker? Il-kunsill. Sorry, għax ma il-kunsill issa ħajrenova għax kienet pereżempju din hija biċċa ġabla kbira hekk. Issa hemm min kien jgħid li kienet tindika xi ħaġa tal-War Damage, tal-War Office. Għax jista' jkun WO. Flima sena. Flima sena. Dak li dak minn dejjem kienet hawn. Minn dejjem niftakaraw. Le, kun ngħidlek li ma sena. Minn dejjem kienet hawn. Tifhem. X'nista' ngħidlek iżjed? Nimxu biċċa. Nimxu biċċa. Għax inti jisek ma tħobbx toqgħod wieqaf. U inti kif kont ta' tifel? Kont imqar. Ta' tifel jiena kont minn dejjem kelli l-biża ta' missieri. Biss għamilta ma' ħafna farm għaw bdiewa mill-Fgura. Tifhem. U b'dejjem kon dilettant tal-agrikoltura. Il-kaċċa u kollox hekk. Imma missieri dejjem riedni li mmur li nitgħallem l-iskola. Smajt minnu, bajt nitgħallem l-iskola u għadni dilettant tal-lingwa Maltija u anki Ingliża. Nieqfu break żgħir ħarira żgħira minn dawk id-dettalji kollha biex infakrukom li tistgħu tagħmlu like u share tal-paġna ta' Infrastructure fejn ikun hemm it-triq tagħna u l-episodji kollha li għamilna flimkien ma' informazzjoni oħra sieħbija. Komplejna? Inkomplu. Komplejna. Posti ħol malħaqniex għax kellna fejn duru tajjeb. Hija ir-roundabout fejn dik il-mitna fin-nofs. Hemmhekk mal-Fgura ma' żabbar. Hemmhekk ħanejlek, hemmhekk qabel dak kien magħruf bit-triq ta' Chowsley. Fil-fatt uffiċjalment kienet triq ta' Bormla. Issa bidluha u għamluha triq l-attakki mill-ajru. M'għandax taqsam xejn, insomma. Moġbetniex. Jibdem ngħid, dawn li jsemmu ma jogħġbun. Fil-1967 dik inbidlet fuq inizjattiva tal-Kunsill Lokali ta' Ħattarxin. Sewa. Allora ġiet minn hemmhekk sa Ħattarxin fejn kien hemm is-salib tad-dejma, ġiet jisimha triq id-dejma. U baqgħet hekk u hemm mal-Fgura. Minti minn dejjem tafhem dik il-mitna. Mezgur, issa, jena li għatma naftakara taħdem. 1956. Mal-Gowder ħanibqaw, intom tistaw tmorru jekk ġobkom da, tistaw tafsu xer u anke tamlu like fuq il-Pagina Infrastructure Malta u tistaw ukoll taraw episodji oħrajn barra da. Ejja, tistu. Mhux kollek ikunu. Joseph Gowder. Etlu fuq il-Facebook tiegħu. Etlu fuq tiegħi, edli minn inti, għax jiena qabel nisa kollox ikun nafhom.